L-Awtorità tal-Ippjanar approvat l-iżvilupp ta' estensjoni u l-konverżjoni tal-British Building ta' baċir numru 1 f'Bormla li se jintuża bħala parti mill-kampus tal-American University of Malta. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara li l-investituri tal-American University of Malta applikaw għall-estensjoni ta' solar f'baċir numru 1 bilan li din l-estensjoni tikkumplimenta l-post li qed jagħmel il-Kottonera wieħed mill-iktar postijiet attrajenti f'pajjiżna. Min barra r-restawr tal-faċċata sħiħa tal-binja, is-sit storiku se jinbidel kompletament f'kampus modern. Is-solar ta' isfel flimkien mal-kamra li kienet tintuża l-makkinarju tal-baċir fi żmien meta kienet għadha tintuża bħala tarzna mistenni jilqa' klassijiet, kafetterija, żoni ta' rikreazzjoni u studios. Is-solar il-ġdid li jista' jinbena issa li nħareġ il-permess huwa maħsub biex jimla mill-ġdid partijiet mis-solar tal-istruttura oriġinali li waqgħu biż-żmien. Għaldaqstant mhuwiex se jaqbes l-għoli tal-binja li hemm bħalissa. Dan is-solar għandu disin kontemporanju magħmul fil-maġġoranza tiegħu mill-ħġieġ u l-azzar. Mistenni jsir xogħol ukoll f'bini ieħor iżgħar fid-daqs viċin il-British Building il riċentament kien ingħata l-permess li jkun restawrat f'asta tal-Pulizija. Dan ukoll se jkun parti mill-kampus tal-American University of Malta. Mal-ħruġ tal-permess, il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar imponiet li l-investituri jikkontribwixxu 50,000 euro lill-lokalità ta' Bormla biex jintużaw għat-titjib fil-lokalità. Dan il-proġett huwa wieħed mill-ikbar proġetti fin-nofsinhar ta' Malta f'ħafna snin li diġà qed iħalli l-effetti mixtieqa kif inhu rifless fil-mod ta' kif il-proprjetà f'din iż-żona qed tiġi rriklamata.